Wara diversi ġimgħat li fihom il-medja indipendenti kixfet il-passat ta' Robert Abela u d-dilli għamel mal-allegat kriminal Christian Borch, il-mexxej laburista kompla jaħrab milli jwieġeb u jgħid il-verità dwar dan id-dil skandaluż. Fl-unika konferenza tal-aħbarijiet politika f'ġimgħa, il-ġurnalisti taw iċ-ċans lil Abela biex inaddaf ismu. Madankollu baqa' jwieġeb biss li qal biżejjed. Barra minn hekk u qal li din l-istorja ispjenta tal-Partit Nazzjonalista meta d-dettalji qed ikunu żvelati mill-medja indipendenti. Mistoqsi speċifikament dwar semu bħala middleman f'dan id-deal, Robert Abela prova jaħbi l-fatt li dan id-deal sar meta hu kien diġà deputat fil-Parlament. Mill-ġimgħa li għaddiet tat ma kienx hemm kjarifika min-naħa tiegħek fuq is-servizz li tajt il-Christian Borch bħala middleman f'xiri ta' art minn terzi. Tista' tispjega ftit ir-rwol tiegħek f'din it-transazzjoni u għaliex kienet neċessarja meta Borch kienet japplika għal permess fuq art li ma kienx ċada tiegħu? Rigward Chris Borch, weġibt fi pluralità ta' okkażjonijiet nerġa' wieġeb bl-istess mod li weġibt fin-numru ta' okkażjonijiet preċedenti. Kien hemm ċessjoni ta' konvenju li saret qabel sirt Prim Ministru, ċessjoni ta' konvenju li saret aktar minn 3 snin qabel l-individwu imsemmi ġi involut fil-każ tal-qorti. Mill-bqija, kif diġà spjegajt ukoll dak kollu li nagħtu huwa spin min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Ġurnalisti ieħor staqsa lil Abela kux lest jipparteċipa f'intervista mal-medja la darba qed jibqa' jinsisti li din l-istorja ibi spin. Iżda anke hawn il-lider laburista reġa' ħarab milli jiddibatti. On the issue of Christian Borch, if the matter is spin as you say it is, will you accept to sit down with Times of Malta for a back and forth rather than these sort of you get to speak and we don't get to ask you questions back scenarios? Ivan, f'dil aħħar ġimgħa weġibtkom għal kull domanda l-4 darbit. U meta mistoqsi dwar dan id-deal skandaluż minn Net News, Robert Abela lanqas biss lissen kelma waħda u ħarab għal kollox billi għadda l-mistoqsija mir-reporter tal-medja laburista. Għalfejn skomdu biex tiddibatti dwar Christian Borch? Definitivament il-pożizzjoni tiegħi mal-medja dejjem kienet waħda ta' trasparenza u kontabilità u għalhekk li konsistentement nibqgħu nieħu d-domandi kollha tagħkom. Bonġu Prim Ministru Samma Lukas minn. Ma weġibtejx fuq Christian Borch, Dr. Abela. Għaldaqstant stennejna l-mexxej laburista barra l-bini tar-Rialto fit-tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet. Hawn komplejna nistaqsuh biex jiddikjara l-verżjoni tiegħu tal-fatti, iżda hu ħarab billi daħal jiġri fil-karozza imdawwar minn ħafna membri tas-sigurtà. Il-verità tajda ġifieri. Tajdilna x'darba l-verità. L-atteġġament tal-lider laburista qed jinkwieta lil ħafna fosthom anke esponenti tal-Labor stess li qed jibżgħu li l-passat ta' Robert Abela qed itappan il-kampanja elettorali. Barra minn hekk ħafna qed jibżgħu li la darba ma jridx ingħaddaf ismu pubblikament fil-partit tista' tirrepeti ruha l-istorja tal-predeċessur tiegħu li kellu jirriżenja f'nofs leġislatura minħabba l-iskandli li ħakmu lill-partit u lill-Gvern Laburista.